Il-Fond Ewropew tal-Investiment wara proċess tal-Azla iffirma ftim ta' 30 miljon euro mal bank of Valletta biex dan jappoġja negozji zaru ta' daqs medju pal l ewwel fazi ta' faċilita konġunta biex tistimula il-kompetittivita' tal-SMIS f'Malta. Il-fond il-ġodda umma mistennija li kontribwisġu biex jattivaw investiment ta' 60 miljon euro fl-ekonomija li jiprovdu aktar minn 140 negozju baċessa l-kondizjonijiet ta' finanzjament favorevoli li umma mfassla għal-bżonijiet ta'ħom. Din l-inizjativa ta' taħt l-umbrella tal-kompartiment tal-istat membru Invest EU f'Malta li qed jalloka parti minn garanzija baġitarja tal-Unjoni Ewropea tiegħu li tammonta l-10 miljuni u 50 euro mir-riżorsi tal-Fond Ewropew L-iżvilupp reġjonali ta' Malta kif ukoll mill baġit nazzjonali u kontribuzzjoni ta' satax-il miljunu 500 mill-FEI biex il-Bank of Valletta ikun jista' jsaħa il-kompetittività tan-negozji Maltin. Fil-waqt li permezz dan l-istrument jitrawwem tkabir ekonomiku u resiljenza ekonomika. Il-garanzija għall-kompetitività tal-SMIs tal fei se tippermetti l bank of Valletta ta' l-finanzjament tal ta' tal-SMIs għall-investimenti. Din il-garanzija tipperta. Iħbeti termini ta' self li kiku ma' jkunux disponibli, inklużi rati ta' imaxa ktar baxi, rekwiziti ta' li imnaqsa u rekwiziti ta' ħlas parzjali imnaqsa għal self ta' investiment.